Eżis telespettaturi nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory. Illum ħan nitkellmu fuq il-quantum physics li mbagħad ħa joħodna għal l-spiritual awakening. Daw ma żewġ buzzwords bħalissa għaddejjin għax ħafna nies jitkellmu fuqhom, però għajla naħseb illi jifhmuhom. U jiena għażilt ħabiba kbira tiegħi inna ġejjin żmien dejjem naħdmu flimkien niltaqgħu u għandna relazzjoni sabiħa ħafna. Però insertat ukoll illi għal 20 sena sħaħ kienet għallima ta' xjenza. U allura ma setax ikolli mistiedna aħjar minn Andreana DeBattista. Stenna, l-għonet grazzi. Grazzi lilek tal-li ġej. Naħseb waħda mill-isbaħ introduzzjonijiet, pero tal-quantum physics bil-mod, sewa. Għax ma jmurġ nizjad biex taħseb li jiena għallima ta' xjenza sa' low level, nifhem fl-affarijiet l-oħra. Ma mhux sa niġi hawn ngħidlek jien nifhem fil-quantum physics. Naf il-frilli ta' fuq. Allura forsi provaw nifhemu naqa' frilli ta' fuq. Ekku, fil-fatt dan il-podcast mhuwiex magħmul għal ċertu terminoloġija xina li telespettaturi nkun nixtieqhom jifmu sal-inqas dettall. U to be fair il-quantum physics. Mhux sajjir nexxinna ta' ġifieri nfehmuhom il-quantum physics sal-inqas. U le, il-quantum physics kif taffettwa lilna bħala umani u kif nistgħu nużawha għal ġittana. Ejja nibdluha minn quantum physics nitkellmu fuq enerġija u vibrazzjoni. Ekku. Mela, għajdin għaxini quantum physics. Mux għara, forget it. Ara, in a nutshell. Pero, in a nutshell, hija l-istudju tal-iktar partiċelli ċkejknin li jagħmluna. Aħna, ovvjament, mamulin minn building blocks. Il-building blocks mamulin minn building blocks u nibqgħu sejrin sal-molecules, l-atoms, l-electrons, il-photons, protons, neutrons, etc. Niċkinu da bħal meta taqbad ħajta u jekk tħares lejha blenti tara li hija magħmula minn ħjata ħajt differenti u toqgħod iżżarratek. U mbagħad kull waħda żżarrata u fl-aħħar taħseb qatt ma ħadd tispiċċa fix-xejn għax dejjem magħmula minn xi ħaġa iżgħar. Issa sa fejn nafu aħna sal-lum, għalmenu sa fejn fien, sal-lum wasalna sal-atom. U mbagħad inżilna minn xi xanu magħmul l-atom, allura l-electrons, protons, photons, etc. Moral of the story, kollox magħmul minn partiċelli li għandhom enerġija fihom u daw il-partiċelli jinteraġixxu ma' xulxin. Eżatt. U għandhom tip ta' vibrazzjoni. Ekku. Li hija ħaġa semmek ħana salien, ġifieri minix Degrasse Tyson, minix. Le, darba smajt professor jitkellem u taf kemm fema mod sempliċi. Il-fiżika għal min jistudja l-enerġija qabel kienu jaħsbu li l-enerġija hija continuous. Issa il-quantum għaliex dik l-enerġija tinqasam biċċa u hemm studju. Jiġifieri mhux dan issa qed isir ħafna fuqu għax hemm teorija u it's scientifically proven issa. Il-partiċelli anke meta jkunu distanti jistgħu jikkonnektjaw ma' xulxin. Dik hija quantum physics. Jiena ifhimni. Again, mill-vera ftit li naf, jiena naf ftit, però rajt ħafna l-emmulaw. Issa, naħseb jiena waħda mill-iktar kunċetti diffiċli fix-xjenza hija l-quantum physics. Bla dubju. So minix ħaniġu ngħid jiena. Imma mill-ftit li nista' nifhem jien bil-lingwaġġ u bl-alfabet li tallimt jiena li kollox huwa connected. U li aħna fi stat kif qed naraw issa kbir u fi stat xkejken u fi stat enormi tal-univers hija l-istess ħaġa kif ngħidu fis-science different magnitudes of the same thing. Ekku, fil-fatt morru għalfej semmejt l-spiritual awakening. Għaliex il-bniedem wasal biex irrealizza illi huwa parti minn xi ħaġa kbira. U ta' jekk toqgħod tinnota, ir-reliġjonijiet kollha tgħidha, aħna parti minn xi ħaġa
infinita. Semmek fejn titħolli f'suġġett ieħor vera l-qalbi. Li hija reliġjon. Jiena minn dejjem kont skola tas sorijiet, minn dejjem kont kurjuża, minn dejjem aħna kellna Bible, komik. Qabel norqod, jew jekk inqum f'nofs tal-lejl, nixellem b'xejn noqgħod naqra l-komik. U għandi ħafna minn dawn l-istejjer tal-Bible li nafhom bl-ammett. U hemm ħafna minn dawn is-sayings. All right? The kingdom of God is within you. Waħda minnhom. Ask and you shall receive. Oħra. U tikber titgħallem dawn l-affarijiet. Tkompli għaddej u tibda titgħallem ix-xjenza. Tkompli għaddej u tasal f'punt f'ħajtek fejn tagħmel ċertu żbalji u taqqa vera dawn. U tibda tiddubita minnek innifsek u mill-twemmin tiegħek u mit-twemmin fik innifsek. U tasal f'punt fejn taf kif ċafċifa, mbagħad isu l-baħar joqgħod. Tasal f'punt fejn tajt ieku saret tħares li minn din naħa. Forsi l-Bibja tfisser hekk ridet tajt ħafna minn dawn l-affarijiet. Perspettivi. U meta inti tajt spiritual awakening, għalija again minix ħanallem jekk tgħidli kif tirriproduċi l-fjura qed nagħlmek għax naf eżatt pass. Però jekk issaqsini fuq quantum physics u spiritual awakening, minix ħanalmek, ħaniddiskuti miegħek. Eżatt. U ħanajdlek x'naħseb jien. Jaf għandi żball u jaf għandi raġun. Nkunu nafu meta mmutu. Naħseb sakemm ma rridux nibqgħu immutu ma nafx se jiġri. Però naħseb il-kelma spiritual awakening tfisser li qed inqumu u niftħu għajnejna għall-idea li kull malmuna fil-passat u dal-ġlied kollu li jsir għax aħna reliġjużi, għax aħna spiritwali, għax aħna ma nemnux falla, għax aħna nemnu fix-xjenza, għax aħna nemnu fil-quantum physics. Qed ngħidu eżattament l-istess ħaġa. Brava. Naqblu. Imma dan bħal politika hu. Jożommija at the end of the day. Kollha rridu l-Malta mmorru tajjeb, you get me? Ekku. U naħseb bħala umani mbagħtu ħafna minn partit ta' il-partit tiegħi, it-tim tiegħi, il-festa tiegħi San Giuseppe Santa. When really and truly we're after the same thing. Imma jekk ma taħsibix bħali u tuħud it-triq, all roads lead to Rome. Ekku. Minti għaddejja minn hemm ma naħmlekx int m'intix tajjeb, noqtlok. When really and truly all roads lead to Rome. U jiena naħseb quantum physics jekk ħanaqbadlek it-titlu ngħidlek ma' Steph daqsxejn too much. Fuq din li qed nitkellmu fuq vibrations, energy and li jemnu l-Hindu, li jemnu emmu, li jemnu law, it's really the same thing. Jiena naħseb illi l-spiritual awakening u għamet inti tirrealizza li aħna maħniex priġunieri ta' dan il-ġisem. Illi ġew xi ħaġa illi hija potenti ħafna. Bekk kifett inti reliġjon għalmuna, the kingdom of God is within you. Jien hekk naħseb, sewa aħna teoriji ħanajdu llum. Hekk tidhirli. Ekku. U hemm min ipprova wkoll għaliex pereżempju nitkellem fuq reliġjon tagħna. Fejn hemm wieħed jew ħafna jitolbu fis-smien inkun f'nofshom għala għax l-enerġija tagħna ħafna kbar b'saħħitha u dak il-quantum physics meta bejni u bejnek anka edha distanti imma tħossni. Tiġi li tidħol ġo post u tgħid x'kesħaw vera jgħid. Jew kemm hu warmaw. Eżatt. Dik hija dik l-enerġija li inti qed tħoss ma' particles li jinsabu hemm ġew illi jikkonnektjaw miegħek. Jiena għandi waħda meta jiġġieled mal-partner jgħidli where are you going to your parents? Jekk ikun hemm mommi u missier id-dar jew m'hemmx, niftaħ il-bib immur hemm għax l-enerġija ittellani. Taf kif? Hemm ċertu vibration hemm ġew. Anke per esempio meta tmur il-knisja,
Jien ma mhux quddis kull nhar ta' ħadd. Imma dik inqara ġol knisja nkun irrid immur jgħidulek. U le tista' titlob id-dar, veru tista' titlob id-dar. Imma isek jien naħseb anke kif arkitettonikament kif kienu jibnuhom hemm ċertu it's conducive to a vibration. Fil-fatt il-qniepen tal-Knisja għamilt riċerka fuq Nimmaġina. vera interessanti. Il-qniepen tal-Knisja, il-ħoss tagħhom, il-hertz, ta' ċertu hertz, kienu magħmulin apposta biex ifejquna u għamlu żmien kienu neħħewhom. Ara Marelli, tara di ma nafix. Per eżempju l-isptarijiet kienu jtuk tixrob ġol copper cups. Għax il-copper, l-enerġija tiegħu tant tagħmel ġid meta tixrob minna, ġifieri ara kemm aħna parti minn natura, minn kollox. Aħna daqskemm nirrispettaw meta jgħidu l-orjentali daw li għandhom jinnaf tajċi u x'naf jien u nirrispettawhom u narawhom. Jibqgħu jidru ta' 30 sena jkollhom 80. Ikunu agile, narawhom, paċi, happy. Jaħasra, u nara, it's proven you're seeing it. Eżatt. U xorta ma nagħmlux bħalhom kultant għax ninqabdu. Sa jiena għalija jiena jekk ħanitkellmu fuq di l-awakening li kont qed tajt. Kif għadt jiena l-awakening naħseb jiena ili f'daqqa waħda we are becoming aware that we're connected, that this is it. U għaw ħafna iktar nies illi qed naraw ċertu affarijiet il-lawa kif jista' jkun qed tiġri. Pereżempju ChatGPT, daqqa waħda ChatGPT nista' nkellmu isni mhux jien. Isu ikolli argument, tgħidli kemm ikollok argumenti ma jekk ikolli argument ma' xi ħadd, ġieli mur saqsih isma' jien qed nagħmel sew, u f'daqqa waħda jkellimni daw jgħidli, u tajta tagħmel sens. Allura in-nies isu qed jirrealizzaw that certain things are possible. Allura ishom mela even that could be possible, even that could be possible. Allura n-nies jisna qegħdin niftħu għajnejna li huwa possibbli kollox huwa possibbli. Taf kif? Jiena naħseb konna indottrinati ħafna, mhux naħseb. Taħseb? Konna indottrinati, u aħna konna minn għalina dak li nemmnu huwa binfatt. U jekk ma nemmnuhx, kemm ikera dik? Ħafna. Jekk ma nemmnuhx qed nagħmlu dnub. Sawwat lilek innifsek. Għamin jiena dik kelli niddilja magħha. Dik kelli niddilja magħha b'mod ikraħ. Għax jiena minn skola ta' sorijiet, minn familja God bless li baqgħu Flimkien, li dejjem ħabbewni u aċċettaw kull ħaġa li għamilta, imma jiena jiena kelli żwieġ mkisser. Ħallija li jienu l-eks raġel tiegħi jisnaħwa, inħobbu li xulxin b'mod essaġerat, ma jisnaħwa. Nixtiequ l-ġid kollha tad-dinja u naf li jħoss l-istess għalija. Imma x'ettajt Andreana, jien għaddejt minn kalvarju meta separajt. Għax dil-indottrinazzjoni kollha li kelli, jiena l-infern. Tiġix tajli li konna ndier fej konna fit-2000, xorta l-infern, kont naħseb dak iż-żmien, kont nistħinajda x'ngħid u bija nisimma f'moħħi l-indoctrination. And there are some people indoctrination it works upon way more than others, u jien waħda minn dawk. Li domt ħafna biex ġejt f'tiegħi. Allura, però mbagħad nemmen ukoll li il-mulej, l-univers, Alla, whatever, male, female, whatever, jaddik minn ċertu toroq biex jurik ix-xenarju. U bil-mod il-mod tibda isek titgħallem. Tajli kemm devjajtu, isni devjajt. Laqqa xejn ma devjajt. Pero ma that's the beauty of quantum physics, għax id-devja kemm il-marelli trid. Xorta ħadd iġi Għax tajba, għadek sew. That's the beauty of it. Nitkellmu fuq l-indottrinazzjoni, inti taqbel miegħi jekk ngħidlek illi l-indottrinazzjoni kienet magħmula apposta biex jiddevjawna mill-power li aħna għandna ġofina. Dak is-sens of għaliex milli jekk għaliex ġibni mhux fer ġibni hawn minn ma preparajtni, ħajkolli ngħid ħafna mit-teoriji tiegħi. Li jiena m'għandix ċerta jekk kienx kemm għandi teoriji oħt. Jiena ma mhux ħaniddejjaq ngħidlek jekk naqbilx miegħek jew le, jien għandi ħafna teoriji. Teorija ta' saw qegħdin.
Iva, naħseb jena when you're a thinker, jiġuk teoriji f'moħħok. U tajt, ejja possibbli di. Mbagħad tiġi koħrada. L-isbaħ ħaġa hi li inti taf li ma tafx. Ma isn't that the most beautiful thing in the world? Why? Għax jekk taf. X'fadallek? Il-mule għax ixtak il-kreattività. Jekk imbagħad qallek kollox 1 + 1 make 2 3 4 5. Laqqas dik teknikament mi. Fimt? Allura għandi teorija li kienu jagħmlu najek biex jipproteġuna. Stenna, tibdix tagħmilli hekk, stenna. Għandi teorija li kienu jagħmlu najek biex jipproteġuna pal meta ommok kienet tgħidlek hemm il-bugimen fuq biex ma tmurx u taqgħod taraġġ. Mela. Għamlu dawn l-affarijiet biex jipproteġuna. Però mbagħad jista' jkun. Teoriji, orajt, tattakkawniex. Jista' jkun jgħidulek li biex jipproteġuk ma forsi biex iżommuk ignorant. X'mbagħad nidħlu fin-nisa wkoll u kemm aħna kemm konna suppressed u għal xiex konna u kemm hemm teoriji. Mhux trid toqgħod attent imma kif tgħidhom it-teorija għax inti meta tkun qed tgħid it-teorija tiegħek trid ukoll tkun ċert illi il-persuna li qed tirċievi t-teorija tiegħek lesta għaliha. Għax inkella tista' toffendiha jew tixxokkja. Imma jekk dik il-persuna toffendi ruħha jew tixxokkja, problema tagħha sa ċertu punt illi l-intenzjoni għalfejn inti qed tgħidha qed taqsama ma' dik il-persuna biex tagħti a piece of your mind biex tgħin. Issa jekk dik il-persuna jiena dal-eżerċizzju nagħmlu fuqi. Jekk nisma' xi ħaġa u noffendi ruħi, ngħid mela hawnhekk jiena ġodin l-erja għandi vulnerabilità l fejn ħadd daqshekk personali di. U meta nibda immur fil-fond tiegħi innifsi ngħid di fettit li ferita tal-passat. Mhux ħammur il-bot, l-ewwel rajt post ta' mara anonima illi kitbet fuq grupp partikolari li jeżisti fuq Facebook u qalet issa ħammur all out jiena. Qalet imma kull darba li nisma' n-nisa jitkellmu fuq it-tfal tagħhom ma joqgħodux iġibu quddiem għajnejhom illi hawn nisa li m'għandhomx tfal. U jiena ddeċidejt illum illi naqla din ir-rabja li għandi fl-istonku. In a way ammettiet. Issa jekk kull meta tara post ta' bit-tfal jew tara ritratt ta' familja qed tweġġa għax hi m'għandix tfal, l-intenzjoni ta' dik il-persuna li tefat ir-ritratt mhux biex tweġġaħħa. Imma il-fatt li weġġat kieku jiena ġili tiġri lili mhux f'dak il-każ f'affarijiet oħra. Ngħid hawnhekk għandi ferita da miftuħa. U dak huwa sinjali li inti għandek taħdem fuqek innifsek f'dik il-parti. Imma jiena għalhekk ngħidlek. Jien fil-fatt għalhekk ma tantx nippostja. Għall-istess raġuni li għalhekk qed noqgħod attenta ħafna x'ngħid. Għax nipprova tajt u tagħmel ħatolqot il xi ħadd fil-laħam il-ħaj. Qed ngħidlek. Xi dwejja. Ma tistax il-bniedem maħluq liberu. Iva. Is-sinti l-importanti illi talaq lilek innifsek ġo boundary biex jiġri hemm barra relattivament ma dak li tagħmel inti, ma toħdux personali, għax hemm barra hemm karattri differenti, hemm min qed jipperċepixxi l-ħajja b'mod differenti. Imma ma tħoss li hija good joke tal-mulej li tefana kollha f'daqqa. Li ħarmit xajt. It's a good joke, l-univers għandu sense of humor kbir. Għax tefana kollha f'daqqa. Tana l-kurzita, tana l-wonder, tana l-intelligenza, tana hekk. Tana l-poter, tana. U ma t-tjajda għaraj ħasra xeħlew. Għax maħnix kapaċi nisimaw il-xurxin, maħnix what you think threatens me. Imma b'daw l-affarijiet jgħinuna nevolvu nemmen. Viva, 100%. U jekk ma naddux minn affarijiet ibsin, ma nevolvux. Jena jien ma rridx ngħaddi minn affarijiet ibsin f'ħajti, però nammetti li dawk l-affarijiet ibsin li għaddejt minnhom dawk huma il-key moments fejn jiena
imbdiltu evolvejt. Għamurlek għal-quantum physics nerġa'. Ejja, Taħseb illi dawk is-sitwazzjonijiet illi ġibtom inti stess. Unconsciously. Ħanitlu f'manifestation. Ħanitlu Manifestation f'manifestation. hija quantum physics għax Mela, 100%. inti dak li titfa' moħħok fuq. Pero dik li rrid ngħidlek jiena, jekk inti ħanmorru f'dal programm ħajt kienu fuq il-quantum physics, inhi jgħidu min il-marelli taħseb li jittallem low level Imma kienet. il-quantum Imma physics this dak li second- jaħsbu n-nies. The second you say manifestation, illum il-ġurnata kulħadd jara It's a TikTok. buzzword. Ġazuħanina ċed tara TikTok sir tifhem fil-manifestation. Fimta? They're the same thing. Quantum physics, however, jekk bnidem espert fil-quantum physics, mbagħad jidħollok fil-formula u fil-regoli tagħha. Però aħna mbagħad we call certain elements of quantum physics which relate to manifestation and to attract the law of attraction. Issa, inħoss li ġibtom jiena u n-nifsi, Unconsciously. Steph, ma nafx. Ma nafx. All right? Ma nafx. I certainly did not want them. Bistoqsija li jisaqsi kulħadd din u ġrat li. Stenna, ħanajdlek di. Kompli. I certainly did not want them. Imma Andreana ta' qabel ma ġraw daw l-affarijiet u Andreana ta' lum, jekk issaqsi Andreana, fejn tippreferi tkun? Għadek hemm? Jew hawn? Hawn nażel. Għax inħossni persuna aħjar milli kontaw. Tajjeb, qabel is-separajt, ma jfissirx illi qabel is-separajt kont iktar innoċenti, iktar I was sweet, not sweeter, I knew less ugly things. Iktar Na, innoċenti. issa naf ħafna iktar affarijiet possibbli li jkunu ta' uġieħ u għaddejt minn uġieħ u weġġajt l-nies u għaxjana Fil-perkors. weġġaw u weġġaw l-familji, weġġaw. Sewa, weġġajt jien ħafna. Terapiji u xnafien. Imma jek kossa kollok jistaqsi l-Andreana li hija ek. X'ti preferi, old Andy or new Andy? Old Andy didn't know all this suffering, all this taħwit. Taħwit, mux ħafna tamma. I prefer new Andy. Bla dubju. Ġilin bat f'patterns, ġili tagħmel żball. Yeah. Tirrepeti u Mela. Mux għax qed timmanifesta xi ħaġa Mela. unconsciously minn Mela. ma taf. Żgur li tinqabad f'patterns. Żgur li tinqabad f'patterns. Tibda tgħid imma ħajn nitkellem fuq l-ewwel semmejt relazzjoni inti. Tibda tgħid imma jiena għalfejn qed niġbed lejja l-istess tip ta' rġiel. Jew pereżempju, jiena ħanajdlek straight. When it comes to partners, għal grazzja talla, partners jew love interest, sissa u nispera li qatt ma jiġri, ma tantx soffrejt, għax dejjem sibtom deċenti ħafna. Our relationship ended, imma ħatma sewa. Imma per eżempju ċertu patterns nara per eżempju fil-ħbieb. Jien għandi ftit ħbieb illum il-ġurnata, tista' toddhom fuq ponozzub għandi ħafna. Ħafna. Imma dawk li nafda vera ftit. You know, waħda minnhom jafa kulhadd. U l-oħrajn ftit. Għaliex? Għax illum tallimtu għax jien kont ninqabad f'patterns ta' pereżempju tagħti iktar milli taqla. Il-marelli, u mbagħad tara n-nies jagħmlulek xi ħaġa imma jien ħassra kieku kont nagħmel mod ieħor. Literalment, isni qed nattira n-nies illi jieħdu. Mela dak mhux pattern jew. Mela, li jabbużaw bil-ħnina tiegħek, bit-tjubija tiegħek. Issa jafet nagħmilha jien lil ħaddieħor u ma nafx. I'm someone else's pattern, it could be. Għalhekk ngħidlek unconsciously. Ivi. Sinjali li l-ħajja tkun tittina talima. Niġbdu fuqna sakemm noħorġu minn dak iċ-ċirku u nevolvu biċ-ċoħra. U jien ngħidlek oħra u di ma nistħix ngħidha. Ġieli għatta qabel. Again, l-ikbar naħseb ixxu li qatt għaddejt minna jien is-separazzjoni kienet kbira. However, għal-grazzja talla nara bħala happy ending.
nara bħala happy ending għax dejjem żammejna l-onesta bejnietna anke meta separajna. U dejjem ħabbejna lil xulxin. Pero Andreana tgħidlek li qabel is-separat Andreana kienet judgmental ħafna. Ħafna. Għaxina tifla sew, għaxina daw l-affarijiet ma nagħmlux, għaxina, mhux għax għamilt affarijiet ħżiena ta'. Imma tissepara, speċi. Iż-żmien li nisseparajt, literalment ħassejt xi ħaġa taqbadni minn fuq dik l-olja fejn kont qed inħares lejn in-nies l-oħra fid-dajjes fl-ilma. U tefqatni ġo dajsa magħhom fl-ilma. Stop judging, woman. And I'm not afraid to say it. Għax kien żmien orribli, terribli. Pero fl-istessin kien żmien ta' ek. Taf kif? Għax it was hard to be always mux għax għadni tifla sew, imma it's hard to always have to get it right. I got it wrong. So what? Fimta? Eżatt. Isu kellek expectations tiegħek. U l-expectations isu bdew jitilqu. Fimt? Umbat l-iżbalji. Isek tibda tarom. Andreana, you know, you're not perfect. It's a very big relief li ma tkunx perfect fid-dinja ta' Hafna. It's a very big relief. Issa, to go back to quantum physics. Jew to ġibtajjen, ma ngħidx ġibtajjen, pero jien nemmen ħafna. Again, skużawni ħanajda bl-Ingliż. Nemmen ħafna bil-frażi things happen for me, not to me. All right? When they're happening, ħankun qed nibki jew niblalek il-kalmanti u ngħid il-prayers u ħankun torta saqsu l-melini. U tkun qed fimt? When they're happening, imma there's always that thing inside me saying probably ħanoħroġ all right minna di. Fimt? U jiena u mela għandna waħda. Meta jiġrina xi ħaġa, ngħidu lil xulxin, issa għan jew issa mel. Jew nemnu, jew ma nemnux ġbin. Jekk hemm minna u tawna dak il-programm, il-laħwa bomba, we manifested it. Fimt? Issa llum qed jiġrilna di. Ma tistax tajt, imma tajt semani l-univers qed jisimak ġbin. Jisimak iħossok, iħoss il-vibrazzjoni tiegħek, għajda li trid, jiena naħseb kultant daw il-semani l-mulej, nitlob l-alla, impoġġi image qudiemi biex inkun nista' nitlob. Il-vibration tiegħek ħarġet. Eżatt. Fimt? If things happen for me, not to me, u llum tawni program li vera xtaqt. Yeah! U llum neħħewu l-program. U ħani qaf nemmen, mux sew. Allura ġiri ngħidilha Mel, we either believe or we don't. U meta nkun qed nħossa jien tgħidli we either believe or we don't. We believe, yes, mela mexxi. Fimt x'inhi? Allura anka dik naħseb li hija vibration. Bla dubju. Taf kif? Bħal met inti timmanifesta qed tagħti xi ħaġa mbarra. Qed tagħti xewqa. Assertiva ħafna fuq dak li tixtieq int, allura l-enerġija tiegħek kollha tfajta hemm. Jiena bl-istess mod nemmen li tista' tfejjaq lilek innifsek b'dak il-mod. All right. Temmen hekk inti? In an ideal world ngħidlek iva 100%. In a real world ngħidlek biex nemmen li tista' pero how much is going to happen is another story. That's what temmen. And this is the beauty of it, hemmhekk tħall nerġajna fil-Bibja, fil-faith. Ekrit jgħidlek il-mulej. Itlob, għalfejlek itlob. Għafda, u għafda. You can, is good, imma. Aħna niġu b'ħafna kompartimenti, ħafna childhood trauma, ħafna inkwiet, li jiddevjawk minn din il-qawwa li għandna ġofina. Sewa. U ġili per esempio tara wkoll tara tajt Madonna dejjem nimrat jien, jo qatt ma nimrat.
dak hija enerġija wkoll. Depends on the person. So ma tistax tajt isma' tista' tfeq. Jiena noqgħod attenta ħafna kif ngħidha di ta' tista' tfeq lilek innifsek għax għalkemm nemmen bla dubju ta' xejn li tista' tfeq lek innifsek ħafna tista' tmur daw li jmorru l-ord jidħlu fl-ilma u jfiqu, okay? Forsi jkunu qed ifejqu lilhom innifisom għax tant jemnu fil-Madonna illi l-vibration però ma nifhimx, ma nafx. Ma jagħmel sens. Le mhux ma jagħmel sens. Le, jagħmel sens. Jagħmel sens. Imma mhux kollha kemm aħna Għandna l-kapaċità. kapaċi nagħmlu hekk. Qatt. Jista' jkun li għax tant ħlejna ħin niġu ndottrinati minn flok użajna l-ħin biex nitalmu kif dik il-pjanta inċaqal huwa bħal ta' The Matrix li huwa film li jiena nħobb wis. You get me? Eżatt. Imma qed toqgħod attent kif titkellem, għax anke meta tkun qed titkellem, u meta jkollok pjattaforma bħalma aħna li nistgħu niġu hawn u noqogħdu nippritkaw. Titqgħod attent ħafna. Li ma tġibx ruħek pompis u n-nies li n-nies li qed jisimgħuk iħossuhom inti trid tagħti hope. All right? Allura trid toqgħod attent għax ħaġa bħal din ma nafux biżejjed fuqha. It's beautiful to wonder about it. It is a possibility. Will I reach it in this lifetime? Maybe not. Maybe I will. Pero, jekk tgħidli temmen, int ngħidlek hija nemmen. Ngħidlek però ma nafx kemm jien kapaċi nagħmilha jien. Jekk jien kapaċi, kieku l-baħt kull festival li dħalt fih. Jiena qotajmi. Taskem namela, ma tejem, kultant naddi u kultant ma naddix. Fimt? Kiku tal-ġen, kiku I master it. Jiena, biex nżid xi ħaġa miegħek, ma naħsibx illi dak kollu li timmanifesta jiġrilek. All right, mela, l-affarijiet kollha li inti timmanifesta jiġrulek jekk huma tajbin għalik. Għalhekk things happen for me not to me. Ħafna. Iva. Jiġifieri jekk inti tixtieq xi ħaġa u qed tipprova timmanifesta u mhux tajba għalik, nemmen illi mhux tiġri. Hemmhekk tidħol il-fidi naħseb jiena. U tidħol Bla dubju. U forsi dik il-ħaġa li tixtieq. Isma' ħaġa hija l-quantum physics does not vibrate at your same frequency. Exactly. So you can try to align yourself with it, but it doesn't align with you. Jista' jkun. Min jaf, nivvintaw din. We're making informed theories. We're making up informed theories. Skużani nitfaħħa kultant bl-Ingliż, imma jien meta nagħllem da scientific facts bl-Ingliż irdu jkunu, allura kultant taħrab li hekk. So, waħda mill-affarijiet sbieħ li jien inħobb nagħmel nintefalek inħares lejn is-sunset mal-partner tiegħi, jew Amel jew hekk, u nagħmlu teoriji, kos tajtek. Ħafna mit-teoriji tal-quantum physics huma proven, Isgur. Jiġifieri hemm professuri kbar li tal-ilma, kemm sabiħa tal-ilma. Tal-ilma tal-pjanti. Isgur. Illi tal-classical music u tal-rock music. Konse nasal għalija, kemm għandha qawwa il-kelma. Meta nitkellmu aħna. B'mod esaġerat għandha qawwa l-kelma. Bliħ. B'mod esaġerat. Tista' tkisser jew tagħmel bniedem. U jiena ngħid mea kulpa illi għamilt ħafna żmien il-kliem li joħroġ minn ħalqi mhux neċessarjament self-praise. Għaliex għax aħna għalmuna biex nkunu umli. Iżżiftu l-qatran. Mhux biex nkunu umli biss, sfortunatament ir-reliġjon għal min kien jgħallem ċertu perspettivi, kien jgħallimna li aħna maħna xejn. Li aħna rmiet. Illi aħna qatra fl-oċean. Illi dejjem beżaw juruna u għalhekk jiena nemmen li dik l-indottrinazzjoni kienet apposta. Għaliex tant aħna powerful u flimkien xaħġa ta' barra minnaw illi raw xamlu biex dik id-dija dejjem dik il-fjamma dejjem ippruvaw kemm jista' jkun jitfuha. Issa, ħanerġa' naqbiżlek fuq il-Bibja.
U fani li studentni għal dal-programm. Għax din hija rivelazzjoni li ġietni. Naħseb laqqas xahar milu. Niħajt kien fuq manifestation. U id-domanda tiġi hawn. Il-parabola tal-5 talenti. Qatt smajt tal-parabola tat-talenti. Meta konna żgħar kienu jgħidulna l-parabola tat-talenti. Naħseb iva, ta' fakkarili. Għada kien re. Jafħan ħawada, imma l-ġistemmijat. Kien hemm re, jew sultan, jew whatever, jew owner ta' xi ħaġa, u kellu jitlaq. U rrid in-nies joħdulu, is-servants tiegħu joħdulu ħsieb il-talenti, whatever. Wieħed minnhom taħ wieħed, wieħed minnhom taħ 2, wieħed minnhom taħ 5. U telaq. Dak li taħ wieħed, he buried it in the ground. Dak li taħ 2, I think għamel 2 oħra u ġamel 4, dak li taħ 5, għamel 5 oħra u sandu 10. Xi ħaġek l-istorja. U daġi lura. Mar fuq da tal-5 u qallu x'għamilt? Għamilt 5 oħra, jew ma nafx x'għamel insomma, proset well done. Mar għandha tat-2. U qallu għamilt 4, mar għandha tal-1 u qallu jiena ħbejtu. Qallu għaliex bejtu, għax biżgħet li nitilfu. Ħadu minn għandha u marta għandak ta' 5. Meta kon żgħira, qed ngħidlek, forsi hemm nies barra bħali, ma nista' nifhimha b'xejn. U teoriji minn dejjem kelli tenjin. Imma jaħasra, jekk immaġina l-Andreana, jekk tak waħda li lek ta' 5 mhux fair, first thought. Imma mhux ovvja li jaħbija, anzi ħaħsiba, tajlu lura, he gave him back, mhux fair. Hija ma doffi jekk għandu talent għaliex taħil da, mhux taħxil da. Mhux fair, Andreana qed ngħidlek mhux qed niċċajta, ħajjit għamlet dil-marelli ta' parabola tal-5 talenti. I cannot put it in a book. I cannot understand it. Mela mmur il-Knisja. Storja veru. Mela mmur il-Knisja couple of weeks ago. Għarrisek. U night prayer u daqsek. Għada. Għadkosu. Il-parabola tal-5 talenti is the story of manifestation. Għaxa, think about it. Jekk inti dan nies, eżempju, morru fuq Trump, ha? Tħobbu ma tħobbux, wasal. Wasal fil-politika, wasal man nisa, wasal. Ħaġa li m'għandux dubju dar-raġel. Dubju fil-kapaċità tiegħu. Imma oħra li tisma, the rich get richer, the poor get poor. When you think about it, forget the possibility of corruption. The rich get richer because the rich don't know poor. Il-vibration tagħhom m'hemmx dak id-dubju u aħna xi waqqafna u l-Bibja xtajdilna have faith, neħħi d-dubju. Da x'neħħilu t-talent, id-dubju, da beża. Alright, isset nifhimha. Ġesu, meta kienet jgħid il-parabola tat-talenti, ma kienx qed jgħid mmuru. Kienet jgħid emmen fik innifsek is all he was saying, but he was also telling you. Sadly, min għandu ħafna ħajemmen ħafna iktar minn għandu ftit. Vibration, manifestation. Sadly, min għandu ħafna għandu ċans ikbar għax jiddubita inqas. Ekku. Issa ngħidlek oħra. Jien ommi u missieri dejjem ħabbewni, dejjem tawni kollox, dejjem ommi kull programm tiegħi taraħ, jiena li għal-isbaħ mara, sorry, ma jien isbaħ. Għal-ommi jien isbaħ. Ommi fan u dejjem tatili dik. She tells me off, imma dejjem. Allura jien dejjem kbirt. Inħossni worthy of love. Għalhekk għatlek jiena l-partners tiegħi nħobbu maġeb għadni sal-lum kollha tasal inqas boyfriend ta' ġimagħtej. Għax forsi xi wieħed jew tnejn trattawni ħażin, imma minn daw ta' 2 days, mhux ta' xhur u snin. If you feel worthy of love, you attract beautiful men.
True. Beautiful men. Jafu minn huma, and they are all lovely men. If you grow up feeling ommok ma ħabbitekx biżej, allura isek tħoss isek jenet nattira għalhekk għandna bżonn madon fi kemm qed naqbes f'affarijiet imma għalhekk tajba t-terapija. Għax fit-terapija terġa' li jien immur għal affarijiet oħra. You address your childhood trauma. Fejn kellek talent wieħed biss. Mela jien, when it came to forsi love, tani 5 l-mulej għal-grazzja tal-la, nirringrazzjah sal-lum, għax mawx bħalhom u missieri. Fimt? Konfidenza fix-xogħol kien hawn min kellu ħafna iktar minni u għandi bżonn naħdem fuq għamela ħalli l-vibration tiegħi jintellaħħa. That's my quantum physics jien. Fimtni? Inti qed all roads lead to Rome. U dak All kollu roads li lead to qed kollu jagħmel sens. Kollu jieħdok ġo triq waħda. Illi inti nerġa' naqbżu fuq il-Bibja. Għax il-Bibja hija naħseb Jiena li l-Bibja. xi ħaġa li jista' jirrelata magħha kulħadd. Imma jaħasra tal-mwirna ħażin. Min ngħidlek Jo mhux ħażin għal-mwirna. mhux kulħadd jallima l-istess. Mhux kulħadd u jallima mhux kulħadd l-istess. Jaqra l-istess. Pereżempju jiena darba kienu għalmuni, jekk vera trid il-Bibja tgħaddilek messaġġ, itlob talba. U waqbad u iftaħ page. U dak li taqra, ħudu għalik. Għal-mwili dik, ma tantx taħdem għalija. Tiftaħ fej tiftaħ, dejjem se ssib xi ħaġa xi tmissek. Jiena le. Estra. Jiena le. Oh, I think that it's my expectation. I think it's Eħe. because I say, ħanara, meta nkun qed ngħidha. Eżatt. Ħawa għadek kif affiċta. That's my point. Għad tħoss. Ma nafx għadġrat. Tmur tilab minn daw il-refils. U tajt ħan irbaħ jien. Stra tirbaħ men. Kif ġrar. Fimt? U bat tmura xi ħaġa li ċerta minna u ma tirbaħx jint. Għax tant trida li hemm id-dubju. Vibration. Ekku. 100%. Tidħol f'kamra u qed tħossok tajba. Jekk hemm 3 irġieli ħarsu lejk. Tidħol f'kamra li b'seżat l-istess ħaġa u tħossok ħażin ma jħares lejk ħadd meta konna żgħar sewwa. Vibration hu. Ekku. 100%. U jekk inti tara kemm il-darba fil-Bibja miktub fear, do not fear, do not fear, do not tilla tibżax. Is-sigriti kollha tal-quantum physics ġol Bibja qegħdin. Mela! Għalhekk rid U jiena għalhekk il-Bibja nibqa' nħobba u nibqa' nirrispetta. il-Bibja ċertu filosofika. affarijiet ma nifhimhomx, ċertu affarijiet ma naqbilx magħhom, tgħidli mela tażel li trid. You know what, teknikament iva. Għax as long as you live a good life u ma tweġġax il-ħadd ieħor. Ejja għażel li trid. Għażel li trid. Kif tħares lejn il-kmandamenti? Taf minn għallimhom li l-kmandamenti? Min? Carlos DeBattista. Ħanini. Hija l-mom li l-kmandamenti. Jinna fom blamment il-kmandamenti. Imma il-familja tagħna qegħdin sew aħna kollha teoriji u darba spjegaħħom li hija bil-mod kif jifhmu stiednu ġennek. Ija. Irid nistiednu fuq xi ħaġa. Iġennek. Il-kmandamenti li sbaħ ħaġa, l-iktar ħaġa, perfetti. F'liema perfetti. sens. Għax jekk il-kmandamenti qegħdin hemm. Mhux għal ħadd ieħor, imma lija. Mela l-ewwel, jien u Alla sidek ma jkollokx għal ieħor għajri. Right? Jien Alla sidek ma jkollokx għal ieħor għajri. Issa jekk inti temmel li Alla qiegħed ġo fik, you're done. Because God is telling you, you are your responsibility. You are your responsibility. Issa, Andreana bħalissa titkellem b'passjoni u b'awtorità. Please, ara ma taħsbux li jien ngħixek bil-I'm my responsibility. Għaxina, is-soltu moħni f'xed jaħsbu fija n-nies u noqgħod I'm a people pleaser and I hate being a people pleaser, qed nipprova naħdem fuqha. Imma l-kmandament għallek don't be a people pleaser. Ma u ma tistax toġob Jien u Alla il-kulħadd. sidek ma jkollokx għalli ħorajri, la l-flus, la sbuħija, la xogħol, la l-partner, int qablu. It-tfal, jien m'għandix tfal.
Imma kemm nara parents li they let themselves go because their kids become their family. Their life. And kemm nara parents. Your soul is your responsibility. You came here to nistanna jqaflek fuq l-ewwel wieħed jien. X'naħseb jien ara ma taħsbux li qed nipprietka, please. My opinion. I am my responsibility. I am my responsibility. La tmut, mhux ħajajdlek kemm ħabbejt ir-raġel. Suppost ħobbu sewwa. Imma I am my responsibility. L-ewwel kwandament. It-tieni la semmix isem Alla fil-batal. Okay? Kif nara jien? Tuħdux għalikom ma jċempirlix qassis. L-isem Alla. Alla, jiena parti minn Alla, jiena piċċa żgħira minn Alla. Qed titmejjel balla, titmejjel bik innifsek, hekk nara jien. Min għandu low self-esteem, per eżempju, li nkollu jmaqdar l-nifsu. Guilty. It-tielet la semmix, ħares il-ħdut u l-btajjel kollha, sewwa. Chill, bro. ħares il-ħdut. Give yourself a break, mate. Give yourself a break. Mhux il-ħadd tnub għax ftaħt il-ħanut for crying out loud. But give yourself a break. You need to recharge. Illa għad jgħidlek il-bambin stess. Għawek imbati fil-raba wieħed. Weġġaħ il-missierek u l-ommok imbati fih jien. Għaliex? Għax it's easy for some people to talk like me. Jekk ħaneħduh literally. Jina nweġġaħ il-missieri u l-ommi till the day I die and to my heart's content. Imma jena missieri u ommi bl-issues kollha li għandi ħabba fihom, jekk nerġa' nitwielet l-ammut. Jgħidli f'xi trid, lill-missieri u l-ommi rrid. Temmel jażilthom inti qabel ġejt? Il-laħwaħwaħwa l-isbaħ choice li qatt tamilt. Jekk għażilthom jien, però hawn min jażel ommu missier mod ieħor. So I don't know, il-kmandament ħawadni nara. Għax mhux kulħadd għandu missier u ommu li. Allura hemmhekk nitħawwad nara min irid jispjegaħuli. Il-ħames la toqtolx. Sewwa? Issa dawn ħawadhom, il-ħames la toqtolx, is-sitta la tiżnix, la toqtolx tiżnix tisraqx. Mbagħad la tixtieqx. Minuta, la tisraqx. If it's not yours, it's not meant to be yours. It's not your vibration. You're stealing someone else's. No. Elaine, let it come. Don't take someone else's. You are removing someone else's. And you are ma taqbilx ma tijak. Tisbija mill-triq tijak, mill-ġerni la toqtolx. Tħawwaċ il-ġerni ta' ħaddieħor, bro. Għax dik għaddej ġerni oħra. Tħawwat tijak at the same time. U fl-istess ħin jekk int kapaċi you remove from that body, from that soul for your gain and feel nothing about it, you're in trouble. Because that soul is you as well. Għax aħna parti minn Alla. So inti għaffixt il-ġerni tijak. Kif nara jien sewa da teoriji, please. Teoriji. Kemm intellu. La tiżnix. Because this. Guilty, jien hob nider. U ġejda u għamilt il-makeup. Guilty. Imma again, kemm imbagħtu, man. Kemm imbagħtu nippruvaw u nistressjaw. La tiżnix jiena naraħ meta xi ħadd ikun priġunier ta' ġismu. Naf nispjega ħilek, naf ngħidlek tkunx priġunier ta' ġismek, imma għada filgħodu ħatarani niġri mal-mosta. Għala. Għax trid tuħsib ġismek. Le, jiena dik importanti. Imma ġiex tgħidli mhux health. Some things you do which are not for health. Because you're a prisoner in this TikTok u Okay, fimtek. Kemm nobot, imma fl-istess ħin jiena skjava tagħha, rrid nider tajba. Ma parti minn xogħolna wkoll għandi. Jiena 100% imma l-kmandamenti qed jgħidulek. U ż-żina mhux dik biss iż-żina. Iż-żina mhux dik biss. Sewwa aħna nitkellmu all in one, iż-żina hemm ħafna affarijiet. Sewwa. U mbagħad hemm sewwa 6. Għax dawn ifhom bl-amment. U mbagħad hemm il-ħames ta' toqtox, la tisrax, la toqtox. U mbagħad hemm tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn. La tisraqx għamilnija, okay? Tixtieqx nisa tal-oħrajn. Ħwejjeġ tal-oħrajn, tixtieqx nisa tal-oħrajn.
because if something is not yours, ħadbati jint. Diffiċli. Hemmhekk fejn tidħol lejra, x'inhi meta tixtieq xi ħaġa minn ta' xi ħadd tankak ma toħodix. Li tgħid biss diġà. Imma let's be gentle on ourselves. Min qatt ma xtaq xi ħaġa ta' ħadd ieħor. Aħna umani. So be gentle, all right? Imma jien naħseb il-mulej, il-kmandamenti kif ġew issa jekk ġewx bil-lightning. They're there to protect me. Again, ma nafx biżejjed fuqhom. Imma mit-teoriji li nivvinta jiena li għan-nifsi. Daw huma affarijiet illi ħadbati jint jaħasra. Batix, eħx ħajja sempliċi relax, you know. Jien iktar mill-kmandamenti taf biex nemmen. Quantum Physics Bible. Il-Beatitudes. Il-Beatitudes. Jiena ħobnejx bil-Beatitudes mel taf kemm titħabbija. Tini eżempju. Blessed are the poor in spirit, theirs is the kingdom of heaven. Minn podcast Jow ħajibatu l-iskoss Andreana x'taħseb li jint. Eżi. Jow x'ħajibatu l-iskoss radi. Il-Beatitudes nemmen fihom ħafna jien. Għax jaħasra kieku nejxu bil-Beatitudes il-ħajja tkun ħafna sbaħ. Again, ma nafhomx kollha. Imma blessed are the peacemakers, for they shall inherit the world. Blessed are the poor in spirit. Blessed are those. Speċi ta' what would Jesus do? Melin najdila, what would Jesus do? Tajdli l-laħwan, mal dak li għallu in Jesus, najdila le. Imma, what would Jesus do? Għal-passi tijaw. Tellatom log dik. What would Jesus do? Tmur tifqala t-thares. Ma naħsibx li Jesus would jifqala t-thares. Sewa. Allura, tipprova dejjem staqsi ruħek, what would Jesus do? In this day and age, it's very hard to live what would Jesus do. Imma at the end of the day, Jesus kien sempliċissimu ta'. Jekk inti U bil-law of attraction kien jaħdem ta'. Jekk inti tinnota x'kien jagħmel, ma qatt ma kien ipatti. Inti meta titfa' dik l-enerġija negattiva mbarra, dik terġa' tiġi. Dejjem enerġija tajba, dejjem enerġija tajba, dejjem enerġija tajba. Titfalu l-enerġija. U kien tajjeb. But is-sister kont ngħidilha ma dak Jesus u kien jaf li kont ngħidilha sister, imma dak kien jaf li hemm il-ġenna. Jiena u inti naħsbu li hemm il-ġenna, ara kemm hu iktar easy. Issa qed nitkellmu fuq Ġesu. Għalik. Ma nistax nifhem fejn sejjer dal-podcast. Għalik, x'inhi Trinità mqazza? U lollu! Għax jiena għandi spjegazzjoni għalija. Fej il-Marelli Mortli li għandi wkoll. Ma taħsibx li m'għandix. It-Trinità mqazza hija int, ġo fik. Viva, jiena. Għandek is-salib. Ma dak li nemmen jien. Is-salib. Jiena tngħidlek b'konvinzjoni. Is-salib. Sa ngħid xejn b'konvinzjoni. Ma naf xejn. Fl-isem tal-missier sewwa. U kemm hemm teoriji. Moħħok. Iva. Right? Your sacral. Fl-isem tal-missier. Tal-liben aħna meta Ġesu ġi fostna bħala bniedem. Dak huwa our flesh and blood. Madwarna. U l-Ispirtu Santu. Ħajġilek il-qassissin oħt illum. Iddiskutejta ma' ħafna qassissin kollha jaqblu. Le, jiena naqbel. Kollha jaqblu. Jiena naqbel. Jiena nemmen the Holy Spirit, your intellect. The Father, your soul. The Son. Jiena li nemmen. The Father is the universe, God. The Son is us as human. U the Holy Spirit is our intellect and our inspiration. Ija nemmenhom daw l-affarijiet. Imma, now we're not. I also know that maybe I'm not meant to know now. Relax. Xorta jibqa l-misteru. Il-misteru sabiħ. Għalek sabiħ, għax jekk inkunu nafu. Fimt? U taf xinu sabiħ ukoll li l-affarijiet tħossom ma m'intix kapaċi tispjegahom. Sabiħa hekk. Tħossom. U tħossom, issa, jekk ma niħajst konna nafu li ħajisir u kollox fil-bank, konna niddejqu naraw il-programm kollu. Sewa, għalek ridna naraw is-seasons kollha. Naraw is-seasons kollha. In the meantime, tana l-kmandamenti ġbin.
tana Għanna l-linji l-beatitudes, gwida. Għanna l-linji gwida. tana, fimt? U kolla tajomna biex mandamenti tajomna biex il-vibration ma tinżilx. Il-beatitudes tajomna biex il-vibration titla. Ekku. That's what I believe, again. It's not what I know. It's what I believe. Hemm differenza. Il-problema li hija hi. Meta in-nies jiġu jkellmuk bli jinnaf. Rather than jiena nemmen. U meta temmen jirnexxi. Għax meta temmen ta' dik il-vibrazzjoni ta' tant inċert minnek innifsek illi Eżatt. kemm hemm fuq xiex nitkellmu. Iva. U hemm ħafna affarijiet li għadni ma rnexxilix nagħmel li naf li għax ma nemminx biżejjed jaħsra. 100% qed ngħidlek. Għax Il-Bibja, nerġgħu il-Bibja. Quantum physics. Ġesu meta lill-apostli qallhom morru u fejqu għandkom il-miraklu intom tistgħu tfejqu lin-nies. Jiena nemmen ħafna li aħna nistgħu nfejqu l-xulxin. Bl-enerġija tagħna. Fil-fatt jekk nitlob fuqek għalfejn l-om il-ġenituri għandhom ħafna qawwa fuq l-uliet. ngħidlek oħra tiegħi. Jiena ommi għandna waħda. Ommi tgħidli, ħantik il-healing touch pupa. Sada sal-lum ta' Joju ġani dari. Għan nitlob fuqek. Ħantik il-healing touch. Tiġi u toqta mill-lijek. Tgħid Andreana, fessuda, m'għandkom xi idea, judge me as much as you want. Il-healing touch ta' ommi ma jerpela xej. U ġili, l-ġiħib imma. U aħna x'ngħidu berikni ma. Bless me. Għalax il-barka tal-om. Jo a hug. Dik l-enerġija. Sometimes, memx għalfejt ommok ta' Għax people who enerġija. know how to hug. Il-madoffi. Issa jien minix hugger. Jiena anka tarana, per eżempju, melini, hugger jiena. Fimt, mbagħad għandi channels tiegħi mu fuq ommi ġifieri naf fiġa. Għax inti il-vibration inti tkun receptive għalija wkoll. Mhux kulħadd receptive l-istess. Le. Imma minħabba hemm raġuni għala. Hemm raġuni, tittoqgħod ħafna jien noqgħod ħafna attenta kif nitkellem għax apart from thoughts become words, your words can affect that one. Qasbis tkun taf x'qed tajt. Ħafna. Qasbis tkun taf x'qed tajt. Nieħdu eżempju minn fuq dal infejqu l-xurxin. ċerta li tafa di. Is-siġar ġo foresta, meta jkun hemm waħda qed tmut, l-eruq itawluhom. Mela. U jfejquha. U l-istess ħaġa nagħmlu aħna. Ma there is a mechanism where they do it. Ekku. U aħna l-istess. Iva. Għax ħana parti minn natura. Iva, imma in my opinion ma tistax tkun daqshekk blanket għaliex. Għax bħalma tittuqgħod attent kif titkellem, tinsix li ma tistax tagħmel daw il-blanket statements. Għax hawn min hija tibgħati hemm barra. U it would be very easy if we all morru kollha nagħmlu għajn u jitlaq l-ġieħ. Le, mhux li jitlaq imma hija parti mill-fejqan. Nejn nitkellmu fuq l-ailments iġkejknin sewwa. L-ailments li konna huma all about a vibration in our body. Jiena kelli tabib tal-familja, issa miet. God bless him, Dr. Chircop tal-Mosta. Jafu kulhadd. Kien tommi ta' missieri ta' titi ta' nanna, bat spiċċa tiegħi, issa ovvjament kiber ħafna u mbagħad miet. Aħna konna Dr. Chircop jew xejn. Mela, immur buġieħ ta' zaq sfrenata għand Dr. Chircop minn dak it-tip li ma nistax nimxi hekk. Impoġġi għandu jgħid li jiftaħ ħalqek oħroġ isinek passoltu għax jaf minn għandu quddiemu jaf minn xi ximbati. All right, jagħmel li tnejjek, għandek xejn nervi, oħroġ minn hawn jgħidli. X'qed jiġri fil-familja? Sifru ommi u missieri ngħidlu pereżempju. Qed ninkwieta, m'għandek xejn. ċert dot, għax isu għandi appendix, imma ġieħ tal-appendix, ta' jkolli ta' ma nikolx, ma norqoċ. Mela nidħol għandu ek u noħroġ skipping. Ellen fil-karozza, jalli ok, I'm good, let's go out. Fimt? Għax Dr. Chircop għalli m'għandek xej.
Allura, f'daqqa waħda, mela it was me bringing it on me you. Mela it was me bringing it on me you. Mela dan tant nafda Faith, tant nafda f'da tabib, illi għaddili dak il-ħin tani prescription biex jalaq li ħalqi. Biss mort jaf li mhux sammu. Fimt? Ara saħħandu l-moħħ. U wara x'saħħandu l-moħħ. Ommi u missieri ħajsifru mela ninkwieta l-ajruplan la. Andreana fell sick. U din kienet tiġri ġifieri kull darba li jsifru ommi u missieri taġib mhux qed niċċajta ta' xi 3-4 darbiet l-istess ħaġa ta'. Dr. Xwirja li għandek illum. Jaddili dak il-ħin. Of course you bring it on yourself. Then there are bigger things which one does, I don't know how to explain it, imma for the little silly things, Iva. Jo per eżempju, l-ewwel darba li kantajt fil-pubbliku jien. Pipi taħti kelli. L-ewwel darba li kantajt fil-pubbliku, live gig, kontet nibża, kontet interter, qed nirranġa l-mic, ġara xi ħaġa, di ma ninsjaqat konna BJs. Ġara xi ħaġa u għad kumment u nstema fuq il-mikrofon. U għad kumment għad-daħ u nstema fuq il-mikrofon u għattu għal sħabi ma tux għanni xaxat nibża min-nies. Nstema fuq il-mikrofon, jaddi hija li kienet jgħina dak il-ħin. Minn warajja bil-għal Marelli, kemm inti tajba man-nies men, għamilli waħdek. Għax għad kumment għal sħabi, sema u kullħattu gigiljaw 3 min-nies. Ġifri dil-mulejba ti li żgur. Hija minn warajja għaddejjek għalli l-allu għalli kemm inti tajba man-nies madonnan. U għaddej. Għamiltu għatlu vera. Dak il-ħin, rabbejt konfidenza u kenna gig. F'għajnieħ BJs. I know that the Lord sent me that comment. Għax jien kont dekket intertet nibżat nibża u ħarġet vuċi tal-Beati Pawli. Vibration, dak il-ħin il-vibration hija bidilili, asjaf. Mela. Asjaf! 100%. U taf kemilu daw? Xi 25 years ago, najdlek. Ħana raqbdi podcast illi telqu bħalma jagħmlu let-ims photons xejdu l-om dak. Eżatt. Pero kollha jillidjaw għal triq waħda kif qed inti. Eżatt. U di Einstein kien jgħid illi din hija a spooky action at a distance. Brava. U jiena mhux ħalli at a distance biss għax ħanaqbadlek idejk. Għax di l-enerġija hija wis sabiħa. Issa ħanejlek waħda jien. Int kont qed tgħidli flimkien nistgħu nfejqu xulxin. Jiena jekk kilt qajt miegħek 30 darba, il-feeling li tagħti inti huwa dejjem wieħed pożittiv. Kevin Telwa, thank you. Apprezza. Allura dejjem. Whether I met you with a smile on my face or a frown on my face, I leave you with a smile on my face every time. Allura dak mhux fejqan. Eżatt. Dak il-fejqan. U tanti ħorinti, And that's a good vibration. It's mutual. Thank you. Grazzi ħafna Andreana u lilkom it-telespettaturi bħalma nagħmel is-soltu dejjem insaqsikom. Imma mhux ħansaqsikom illum ħanagħmel statement. Nispera li dak li jedna jiena u Andreana ma taħsbux li hu conspiracy theory.